ħan saqsikom xi ħaġa. Meta ġieli tiltaqgħu man-nies, eżempju lili jgħidulha ħafna jgħidu mhux lili l-mara tiegħi, mara tiegħi sa m'għandix isem, dejjem jgħidulha inti l-mara ta' Sander. Fil-każ tiegħek ġieli eżempju jgħidulek inti l-mara ta' Manlu jew bil-kontra. Le. Kollha itnejli anke komm isem. Ġieli jgħiduli, ġieli ntqgħid ma' xi wieħed u jgħidli isma' t-tifla tiegħek norma sali. U jgħidulek missier, hekk ġieli.